Kienu ftit momenti ta' tensjoni kif ġriet il-kelma madwar il-lokalità ta' Ħarkirkop li seħħet esplużjoni fil-kamra tan-nar ta' San Giuseppe. Fortunatament iż-żewġ persuni li dak il-ħin kienu fil-kamra ma weġġewx ħlief persuna li sofrit minn ħruq żgħir f'idejha il-lemenija. Iż-żewġ persuni li fil-ħin tal-esplużjoni kienu fil-kumpless tan-nar ta' San Giuseppe ta' Ħarkirkop huma Nardu Camilleri ta' 53 sena li huwa il-licensee tal-kumpless tan-nar u Ġezmon Mizzi ta' 42 sena li huwa membru tal-istess kumpless. Iż-żewġ tirġiel huma minn Ħarkirkop. L-esplużjoni seħħet għal ħabta tal-11 ta' 2 filgħodu. Il-kamra tan-nar ta' San Giuseppe tinsab fl-inħawi ta' Ħalfar. Kemm residenti ta' Ħalsafi u anke oħrajn minn Ħarkirkop għamlu kuntatt ma' One News wara li semgħu esplużjoni qawwija fl-akwati tal-kamra tan-nar. F'kummenti lill-medja, Angelo Xkembri, segretarju tal-kumpless tan-nar, jispjega l-ewwel momenti ma li sar jaf bl-inċident. Ġara xi inċident ta' mal-ħar, però ma ġara xejn speċjali ġifieri wieħed ġast xejn ma kienx f'dik il-kamra u li ieħor ġast laħaq ħareġ u l-maħa daqqa fidu il-licensee, il-Nardu Camilleri, il-licensee, il-kap tal-kamra biex nifhem. U ħadu xejn l-isptar ġast għall-eżaminazzjoni. Le ma kienx hemmhekk, ma kienx hemmhekk. Fil-ħin li seħħet l-esplużjoni kienet isir xogħol ta' beraq fil-workshop tal-kumpless. Fortunatament l-ammont ta' materjal kien żgħir. Immedjatament fuq il-post marru l-pulizija mill-Lassa taż-Żorriq u tal-Iskwadra tal-Mobile, membri tal-Protezzjoni Ċivili u soldati mill-Explosive Ordnance Disposal tal-Forzi Armati. Dawn minnu fih għalqu l-aċċess għal post sakemm kien ikkonfermat li ma kienx hemm iżjed periklu. Mill-investigazzjonijiet li saru jirriżulta li bl-esplużjoni iġġarfu xi ħitan ta' kamra iżda partijiet oħra tal-kumpless ma tmessux. Ma li ġriet il-kelma fuq il-post inġabru raba u anka dilettanti oħra tan-nar illi serħu rashom illi kienet evitata traċedja. Kien Nardu Camilleri biss li ttieħed l-isptar Mater Dei għal kura e kif jidher li sofra minn ġrieħi kawża ta' ħruq f'idejh.